L-Europarlamentari Laburista Josien Cutajar ħadet sehem fl-avveniment magħruf tal-World Travel Market ġewwa Londra. Bħala membru tal-Kumitat għat-Trasport u t-Turiżmu tal-Parlament Ewropew, il-preżenza ta' Cutajar f'dan l-avveniment enfasizzat it-twemmin tagħha fl-importanza ta' konnettività u vjaġġar kemm jista' jkun mingħajr xkil wara Brexit u t-terminazzjoni konsegwenti tal-moviment ħieles bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. Bħala kelliema ewlenija fid-diskussjoni brabta ma' dan is-suġġett, Cutajar iddikjarat li r-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea jistgħu jindirizzaw l-isfidi ta' Brexit permezz ta' arranġamenti b'saħħithom u ta' benefiċċju reċiproku. Cutajar enfasizzat li l-qasam tal-ivvjaġġar bejn l-Unjoni Ewropea u l-Renju Unit wara Brexit ma jistax sempliċement jiġi definit mill-Brexit, iżda jrid iqis ukoll l-isfidi globali ta' wara l-pandemija, l-effetti tal-klima, kif ukoll ir-realtà ġeopolitika li twassal għal livell għoli ta' teddid kemm mod fiżiku kif ukoll fis-cyberspace. Josien Cutajar enfasizzat ukoll l-importanza tal-implementazzjoni effettiv tal-iskemi l-ġodda ta' awtorizzazzjoni għall-ivvjaġġar Ewropew u Brittaniċi bilan li tiġi żgurata soluzzjoni rapida u sigura li toffri sarħan il-moħħ. Hija wissiet ukoll dwar ir-riski ta' scams u l-importanza li jiżdied l-għarfien u l-kampanji konġunti kontra l-miżinformazzjoni dwar dawn l-iskemi. L-importanza li nikkollaboraw flimkien bħala Unjoni Ewropea u anke l-Ingilterra biex wara l-Brexit niffaċilitaw l-ivvjaġġar. Nafu li l-Brexit ġab miegħu diversi regoli ġodda li ħolqu ċertu sfidi imma ukoll sfidi oħra relatati mas-sostenibilità, kif se nużaw il-qasam teknoloġiku u diġitali. Waqt iż-żjara tagħha, Dr. Cutajar żaret ukoll l-istenza li sebituri differenti, inkluż l-istent ta' Visit Malta, kif ukoll ta' atturi ewlenin fl-industrija.